Grazzi li rġajtu naqattu magħna għal din it-tieni parti, miegħi ingħaqad Paul Baldacchino li huwa uffiċjal eżekuttiv fiħdan Business First. Paul, grazzi doppju għaliex kellek tiġi għawdex biex nagħmlu din U ħadd biex niġi fil-verità. Il-negozju llum il-ġurnata japprezzaw ħafna. Il-Business First, One Stop Shop, m'għandhomx ġiri. Però l-eżiġenzi tan-negozju jinbidlu kontinwament. Kif iżommu ruħkom aġġornati u kif tindirizzaw il-bżonnijiet li jinqalgħu? Ara sa mill-bidunet meta twafqet il-kumpanija li tmexxi l-Business First, kienet ittieħdet deċiżjoni strateġika illi il-kumpanija titmexxa joint venture bejn il-Malta Enterprise u Chamber of SMEs li kienet magħrufa bħala l-GRTU. Ġieri hemm partnership li qed jinvolvi direttament allura l-SMEs bir-rappreżentanti tagħhom. Fil-fatt anke l-Chamber għandha anke diretturi illi huma fil-board tal-Business First. Apparti minn hekk aħna qegħdin f'kuntatt regolari mal-klijenti maħniex maqtu għax li għandna l-counters miftuħin qed nisimgħu kuljum kull ma jkonċerna l-SMEs u nagħmlu ħafna attivitajiet li jkonċerna l-SMEs kemm dak li huwa taħriġ fejn nagħtu informazzjoni fuq xi prodotti ġodda u anke jkun hemm focus groups u meetings mal-SMEs biex għaddejjem ikunu ċerti li qegħdin in touch mal-kommerċjanti. Paul, intom ukoll irbaħtu Quality Award li bħala entità tal-gvern mhijiex komuni li tintrebaħ minn entitajiet bħal dawn. Kif irbaħtuha u xi tfisser eżatt? L-award tingħata għax jintlaħaq livell ta' servizz illi irid ikun livell ta' eċċellenza. Però mhux hija kwistjoni ta' award li mort darba tlat fuq palk ħadd award u għandek plakka u għamilt hemmhekk. Inti hemm standard li mbagħad trid iżommu. L-istandard jeżiġi li jkollna l-istaff trenjat, li jkollna l-informazzjoni dejjem up to date, ġifieri jista' bniedem jew jiġi saqsi ġol Business First jew anke jekk jidħol fil-website tagħna dejjem tkun aġġornata bl-informazzjoni li tkun pertinenti u mbagħad is-servizz jingħata b'livell tajjeb li qed ngħidu apparti l-istaff trenjat il-post ikun adekwat, aċċessibbli, il-mod kif jingħata s-servizz ikun għall-komdu tan-nies tal-ħinijiet, pereżempju aħna mhux niftu tipikament ta' filgħodu biss u daqshekk, pereżempju nhar Terba niftu sa 7 ta' filgħaxija. Dejjem nippruvaw nagħtu livell ta' servizz li qed għall-kumdità ta' min jrid jieħdu tal-SMEs. U ġiet irrikonoxxuta ovvjament b'dan l-award.